Lassibni bil-bjambu. Ħafna jsibuni bħala is-Sahara l-ħażin. Xogħol li nħassar il-karat ta' dawk iż-żewġ baħburin u ta' dak il-ġej li min għalih jagħmel il-miraq. Biex taraw aħjar kif din l-istorja tisvolġi, aħjar li tiġu fl-14 ta' ġunju, fis-7:09 ta' filgħaxija ġewwa teatru tal-Oratorju Don Bosco biex hemmhekk ma taraw xejn aktar għal din fost l-awċa. Aladin fost l-Awċin, il-pantomima għal-familja kollha ġewwa it-Teatru tal-Oratorju Don Bosco Għawdex fl-14 ta' Diċembru fis-7:09 ta' filgħaxija. Ejja, għax int ħaqek tgawdi serata mal-familja kollha. Mela ibbukja online fuq is-sit tal-Oratorju Don Bosco jew ċempel fuq 99 48 63 91 99 48 63 91. Narawkom!